L-eks Ministru Laburista Justin Caruana qed titħallas 78,000 euro sabiex tagħti konsulenza part-time fuq it-taxxa. Tanġi żvelat fl-aħħar jiem fejn ġie konfermat li Caruana nata ġob ta' konsulenza mal-Amministrazzjoni Maltija tat-Taxxa u Dwana fuq rata ta' 50 euro fis-sija b'kuntratt ta' 12 xahar. L-impjeg jidher illi ngħatala fl-10 ta' Lulju ironikament xahar wara li fl-elezzjonijiet tal-Ewropa l kunsilli Lokali l-Labor tilef il-maġġoranza f'Għawdex. Sorsi qrib iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista li tkellmu ma' Net News spjegaw illi dan l-impjeg ingħata wara li tmexxija tal-Labor rridu jerġgħu jiksbu s-simpatija ta' Caruana lura. Tantu hekk illi saħansitra kienet mistiedna mill-ġdid tal-waqt l-attivitajiet tal-Labor. Dan wara li l-istess ex-Ministru kienet ingħatat il-ġemp kif kienet impjegat li seb tagħha fuq kuntratt ta' 15,000 euro. Dwar dan kollu staqsejna lill-ex kollega tagħha fil-Kabinett u Ministru għall-Kultura u Imbonnici fejn qalilna li Caruana qed titħallas dan l-ammont fuq bażi ta' esperjenza u kompetenza. Fejn it-talba hija korretta, ġifieri jkun hemm min jitlob affarijiet li m'għandux dritt għalihom. Ma fejn it-talbija korretta dawk il-ħlasijiet għandhom isiru b'mod spedit, ġifieri u dik torbot mal-bżonn li jkun hemm iktar riżorsi fil-Film Commission. Għal dan il-kumment kienet inevitabbli li wieħed jistaqsi kif l-esperjenza hija daqstant importanti għal pożizzjoni ta' konsulenza meta il-mara tal-ex Ministru Clayton Bartolo Amanda Muscat ingħatat pożizzjoni simili bil-barka mhux biss tar-raġel tagħha, iżda anke tal-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri illi għadu jokkupa s-siġġu fil-Kabinett. Imbonnici jgħid illi il-fatti jitkellmu waħedhom. Dr. Caruana hija persuna b'esperjenza legali vasta, għandha esperjenza kbira x'toffri u naħseb illi x-xogħol li tagħmel huwa xogħol illi huwa mħallas skont il-kwalifiki u l-esperjenza tagħha. Intant Bonnici qal illi ma jiskantax kif jirreaġixxi l-poplu għal dawn l-ammonti ma spjega illi persons of trust jitħallsu hekk għaliex m'għandhomx ċertezza li jibqgħu fl-impjeg tagħhom. U naħseb Dr. Caruana ħadd ma jista' jgħid li m'għandix esperjenza jew kellha. Ġifieri tal-esperjenza hija problema, ġifieri fil-każ ta' Amanda Muscat minn ħaddimha kienet problema mhux le. Fuq il-każ ta' Amanda Muscat diġà weġibt kemm il-darba naħseb illi il-fatti jitkellmu waħedhom. Francesco Catania, Net News.